Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh foxke għandkom kollha. Qed irrekordja tajjeb? Għalab nafuqna ħanaraw. Eżatt. Kif jien naf bħal ta' poġġini dak il-werċ. Għax xismu, s-soltu ġejdi għoti għamil. Ħalli għalli biex jitfasaq bej mejda. Bħalla tates. Viċini jek, issa. Mux da, n-sotu ma Erġa mullura, s-soltu ma tkunxaw. Le, soltu le, ma nkunxaw. Taf ta' għamil dan għawek? Wiwa. Dan għas xismu. Maġbin, jina jgħataw step nillum, brother. Jow tini edha, jow immur indajaq zob spooner nerġa. Step li jahdem ikollu, le? Illum għazġabom la tivan, biex ma n-saqabdu għansjeta. Illum mux billi għalli jaħfl-ħar ostja. Dakek, għalli mandiċ il-pi. Loner, dak bnidem hu pġerri, hu sexy u bodu, 100%. 100% miskina bġbintek spoon. Jena sex juvvintaħ l-spooner. Xi tip ta' position juvvinta fil-ġimma, ek. Għanna xaħġa fuq il-sex ta' spooner later on. Vera, guys, illum kifet taraw aħna il-JD tilef ħafna pis. JD bit-litri ta' tilef ħafna pis u kol mar dawra sa' Turkija jisu mill-nistaw nara. Dawra mad-dinja. Biex nibdak il-pis kollu. Le, ħabba xaru kota najti ħabba Turkija. Biddinna. Biddinna kollox, Biex ma tħossokx lonely fil-kasnot. JD ħexa daru, ma jistax, u għallura ġejna għu. Mux jaxi daru, meċċala ġurnata siħab il-edha fuq siġu, xed jistenna slip discoriosis, nurse. Għabda jfaddal għal-nurse. Għabda jfaddal għal-nurse, jihbi. Diġa gaz down dal-program, Bostja. You read in for a real treat, guys, jow ħajkun l-ar program li għadkalna fid-dinja. One or the other, issa naraw. Pero, ħanid hello il-guest malajn. Laħwa għalikom għanna l-lum il-Kajlos u Navigate! Hello. Veħ, xissoltu s-saffar inti. All right, jow, kif għana? All right, ta. Thank you, Naqom bezzajna. Mbezdajna. Inkwetat, nafu sew da. Jintom ġitkom naqra. Ux vera. Imma jisa xorti ġabita di, għaxina s-sorti, ma konniex pjanati li nkun għaflok JD kienaw. Xort għalajt il-kom ix-xit minn wara. Pero ġitkom ħazin. Ux vera. Għaxin bla filter. Tafna sew. ħafna snin. Problema zaħir oħra u għali jiena għal dal-production meeting ma stajċ niġi kont. Ġifiri jiena da asnafu. Mela int ma tafux, jien tablet bla battery. Amazing. Maġġara xej. Maġġara xej. Għanibda ma lajnejdu għada thank you kbira l-sponsors tana ta' show. Grazzi li A to Z Electronics li dejjem kienu għaw minn day one tawna laptops, l-ACs u t-techniques li għanna bżon daw il-beautiful tablets, thank you once again. L-online intimates, jek tridu tamlu naqa sexual play sabiħ, 18 plus naqa toys tal-adulti, etc. Kontijiet per eżempju dawk toys tal-adulti. Grazzi l-5 points growing, jek tixtiqu tkabru xaħġa d-dar biex forsi tirxoxtu naqa il-Bob Marley mill-mewt, bġimot ġaġibu fid-dinja fid-dinja. Jew tamilna fostun jew xaħġa. Anything, eżatt, ċens id-dar sabiħ. Il-Black Blocks Pro tal-li jgħinuna bil-microphones u l-koll audio equipment kollu jittaraw kif ukoll il-lighting u għajnuna ħafna fil-live show, thank you ħafna. U grazzi li l-The Barber Room raħal ġdijt li għallum vera rumjani, illum mort. Ġejt hello, bisserta ġejt hello. Għax konti għatik raħafna għabel, konti għat ħazin. Le, imma dal-ħar tamil naqra effert, ħdej li nafek jien fil-passat. Nikol iktar effert, ġifiri. Lox, nasaħbib tagħna minn Fire and Fork fejn kull nhar terba jkollhom all you can eat meat għal prezz speċjali ta' €50. Grazzi Max għax-xogħol żejjed.
Għamil ħafna effort fuq id-dera tijak. Għalin, Impressionajtni. Tamino, għax zejda. Zgur għet tuħu naqri iktar fucking minn għand il-marra dal-laħar, le? Jow kolloħ joġbuwa. Bitfall involut, diffiċli to fucking either way. Anka jensi li kunem tifel un batisu jorqod li għandu. Grazzi l-patruni tal-ġo maħna jidunna hello il-lum. Wieħed daħal issa. Għala kemaw, il-King Gostja, right? Jow, kif għana? Insejt isimkom, skużani. Mario, Dylan, nafom sew ħafna da. Mbatet, il-ħbib tana. Il-ħbib tana, sorry, xisibkom. Lele, patruni il-komam, il-bidu grajs, thank you very very much ta' kollox. Mela, imma, il-lum, għandhom jikunu ovvijament stars ta' show. Abigail u Carlos. U għan saqsi l-għon mistoqsija jena, so. Go for it. Mela, Abigail. Għajdi. Indik xik il-hooligan, ux? Jenek najt. Għax dikem lajja. Għax dikem lajja tajba. Mux lajja, kullħat jafi. Lajja. Le, s-sawt. Lajja. Lek kwarti ta' s-sawt, tinżel kullħat jaf li hook ħexa l-loħtu. Bil-forsu, biex ħatijilu. John ħexa l-Daniela, u minna programs. Il-Daniela. Daniela l-loħtu sabija, Oħt il-hooligan. Fedaqta. Ġita uħdejna ġifiri u aħna għavindajna dal-diskors. U jisa fl-axħar qablet maħna. Aħna fl-maridet imma. Allura. Ifem, John fi zmienu, ifem. Allura. Fi zmienu. Il-teorija għajdila, Max. Xej, teorija li tal-li aħna trendsetters, u ftemna li aħna dal-podcast trendsetters, aħna we're gonna start setting trends fil-drama, fil-gossip. Malta, ħana bdu nivvintaw aħna Tajba l-idea. Yes, eżatt. It's a creative process. Pero jien għandi tip vera wiesa, imma Għandek wiesa? tip. Il-tip, l-spekt. Għadda għaset nifem, minna li għettaj pastizzi, sorry. Għandek wiesa. L-spektrum ta' tip wiesa. Imma l-hooligan ma jitħolx dak l-spektrum. Inti jitħollok fl-spektrum, Carlos. Il-hooligan? Ifem, leta. Tijak nasib naqta dej għamma. ċaġek għana. Il-hooligan? L-spektrum. Mela. Għalek jilbsu li jitsed beggi l-rappers, tifem? Għax ikollhom spektrum wiesa. Għandhom spektrum wiesa. Għana ġam ħagħod. Domanda l-Carlos issa, ġifiri ma t-istiex tal-abor għana fuqadin. Le, ma mxejħi. Mux veru. Le, tal-hooligan veru. Le, mux daqsek oriġinali. Ġej. Original pali, ju. U tal-li ġratek, min taħseb jgħat tal-li Abigail. Aħna nafu li veru, s-satoħx tajda. Għazal hooligan għalina ġispicċa program. Asla ħaspicċa. Għall-isma, jgħamil zapiritu ma jimpattajtielu. U tal-li mbat huwa. Faqqajtielu l-loħtu l-ġon. Mbat tal-li huwa ħexa l-loħta. Pala bilanċ, min jgħat minn fuq taħseb? Jgħat s-saqsi. Eżatt, għax inti l-arbiter, min jgħat fuq il-hooligan jew John palista. 2-1, għax 1 kullħati. Il-problema li jena, onestament, uħt il-hooligan ma nafix, ma sax nu ġudizzju. Ma nafix, tela spun. Bil-ħwejjeċ. U kemm għanda żmien uħt il-hooligan? Għanda. Dik l-ewwel darba li għanda żewġ tużan iżgur snin. 24? Għanda 20, għandik tar kemm għanda. Għanda ħafna iżjed żgur. Bħalissa għanda 24, ma sax. Ma kella xi darba żgur, xi darba kella, ma issa naħseb għandha naqra. Imma mhux aħna 33? Daqs Kristu, għana. Tila dak int. Ħat jiprofa jisibu, jimma tiħ ċans, id-darba li mux jgħadu dejja. Dak ix nkun facilitator tiegħi miskin, għolhom bżonn lajnuna. Ħeżil biex jistiba, u naħseb. Imma anyway, sabiħa ħafna. U intajt li għedha jem minn fuq. Naħseb għalix imma għedin minn fuq. Uppa, unjara. Helwa. Oħra, ritrattiħor fej għanda swarma barra jek tista spun, please. Eżatt, dik il-kartuna. Eżatt, dik kombinazzjoni ta' kienet Mux promotional. Jow poġġieta, eżatt. Tactical move naħseb. Fejn ikun hemm il-money getter. Il-money shot. L-spektrum. Mela, daqsek po għaddejni għadi, so
Tajjeb. Iddeċidejna. Jien naħseb Daniela sabiħa. Sabiħa, nrebbaħ il-Daniela. U inti kun eja, tkunx giddib. Le, verità ngħid ma nafx Għax mux għattara. Għax mhux qed nara. Di dejjem jaxxina. Dejjem xi ħaġa. Għax ma narax il-vot. Dejjem, mux vera, di gidba. Vera. Disney ma no English. Di gidba. Carlos kħaġa li tajlu, ġistat niftakar xin għalli. Dejjem mhux nara. ħaġa, mux qed nara. Dik għalfejn dik iċ-Ċiniża Dal-waqt jaqbad ikanta l-opri bit-Taljan. Però vera gustuża mill-ftit li rajna. Le, tnejli intkom gustużi tajjeb. Thank you. Mela, domanda tnejli intom issa. Ejja. Ilkom taħdmu fl-imkien żmien. Nafsa s-saqsi ġibid, ġana għafa d-domanda. Ejja, għamila sabi. Ta' minu it-tort tal-li kelkom daw il-fallimenti kollha. Għalaqas mux jessibtina. Imma nafej, Għax kullħat t-saqsi l-istess ħagġa. Imma x'fallimenti, per eżempju. Le, xejda. Le, mux kolla torta Carlos. Kolla torta Abigail. Let's be frank, sawa. Drama Maltija hemm proġetti li jirnexxu Eżatt. u hemm proġetti li jġibuk sormok barra. Kiva. Sormok barra finanzjarjament. Kolla. Falliment ġifiri. Maħna għalek ma namlux iktar drama twila, ma tarax, għax il-budgets li offru l-lum u budgets ta' 15 sen ilu. Bil-Malti, jena, onestna, tħossok sfruttat, men. Għallu għedek tina dik, tina deċeduti, tina, ejja, ma għandek budget, ejja, u jtek l-istess budget ta' 15 years ago. Jekantu. Għalli jettinti ta' Sormok barra qabel, daw il-productions, dak għajkollom xaqsmu John Suda, maħħom da' Sormon barra, le, ma xsibx l-lum ġurnata zgur ma jaċċettaw xaxkuħat ta' Sormon barra zgur li le, għax il-raġel suscettibli. Le, bracket zaħir ma ħajinfetaħ jena, il-bracket jena għandi esperienza. Mas John? Imma mus najt kien fuqa. Imma nafu l-għaxinna, diġa kullħat ta' meli. Wow, da spuna. ċempel CNN, spuna. ċempela. Ma tistax. Fil-fadda kizmin kelli ħafna rabja ma taġrat li. Jena naf li semmejt il-kelma bracket u John Suda fl-istess sentenza u għabikjaj. U ma nafx iżjed nara. Mela, għan bidlu għal-program. Għajli. Xi tajdinna fuq il-rape? Le, ma kienx rape, fortunatament. Heavy with il-rape Ma kon zaħira, kon zaħira. Fuck it. Ma sal nissem. Kemm il-darba qed nassumi kontu kważi ħatotlu xulxin. Ovvja. Akkisa kemm tlajtu t-taraċ, għabattu t-panikja. Aħna ma naħmlux il-xurxin. Aħna l-ġlit tagħna huwa epiku. Biex wabel u background music bil-pjano. PJ, mintix qed teżaġera. PJ, mintix qed teżaġera, bro. Mhux gravi. Meta konna flimkien kellna ġlid kbar, mbagħad wara li konna flimkien xorta baqgħet konna ġlid kbar. Mela, xi sekonda meta kontu flimkien ma tkomx flimkien. Titelabora, n-nis ma jafux intom xkontu tamlu jien naf imma. 2004 konna flimkien. Senilu ta' Eżatt, 20 senilu. Nis kollat, kom imma. Sentej u nofs ta' domna. Imma żgur tagħmlu xi ħaġa. Le. Sentej u nofs. Għana sentej u nofs. Kien jissa f'moħħi kienet xi 10 snin. Anka f'moħħi, bro. Għax kienet istja. Għax kienet kalvarju. Istjat noħroġ ma' għanna. Ġili sabni fissa tejta fil-ħodu mattija. Iftaħli. Kont ħossok kontentek li kellek open relationship toħroġ ma' 6 minnis persuna waħda. Tafx tamel biħda fidej. Le, mux da' gravi, ma' najdek kella l-momenti taffa. Iktar gravi minnek. Kellek il-momenti, kella momenti gravi. Tibżana għamina. Tibża minni. Isċiskeri. Kont nibża minna, men. Għadek. Fucking great, le. Imma mbad lajta. I'm a handful. Għax ma ma nafix sew. Imma meta inti tiġġielek, għawa ta' fissajta fil-ħodu, tħoss tik matti għaw siba hemm. Jiena mux għal, jiena naħseb li per eżempju, jiena xmarriċ għandi mniħaw, irritu jew marriċ għandi mniħri kbir, għallu kullħat tifhem għandi dik. Abigail għandi dik il-ħarsa ta' serial killer.
U ma tantx titteb-tib majni, allura taħseb jew ta' ċeramika. U dak il-good morning hello. Eżatt. Bonġur. Ma mhux għax tritu. Sorry, PJ. Veros, Ġib eżorċista spun, madonna. I'm the sweetest. Iwa, I promise. Diki, għax imma di. Sweet as candy. Just tweġġani, xu, just tweġġani, xax tweġġa. Idila iwa. Eżatt. Jek tweġġani, tweġġa, Għax tibda PJ. twanda fl-affarijiet, guys. PJ, prova weġġani. Prova weġġani. Prova. Dik għitallak il-qorti. PJ, is-sawtek bil-mikrofon. Xeba mikrofon ħataqla. ċajta. Le, ċajta, naħoda jena. Għattilkom se jiġri. PJ. Għattilkom se jiġri. Għalli ċa tibda ħares lejja, PJ. Ħares lejja, PJ. Għax minn għajnejk, madonna, l-ta ċeramika ġinu. Inciting violence. Jena għant-fajt bil-sini twil waqt production, għax konna fli ġejdi għandu n-nuċċa għallu ktiprova l-għallu għajneħ. Diffiċ. U poġġejta kaw jien ħakkom Ma jien mandi. Lebda protection. Mandi lebda protection. Għalli fl-isklera. ċawla ta' millek ċbuħdek u dażek. Apart n-nek, ma l-entkom kelkom. Sa' bis-sedak. Kapo lavur, Limestone Cowboys. Anki internazzjonalment, ġvir dan għamel hoss, mod kif kien filmjat, whatever it was. Kien l-esperienza ta' ħajtna. Malta kienet taħseb one of the first big productions ta' dak il-level, ġviri. Yes, I think so. Production edge, it was quite... Yeah, it was a big production, full stop. It was huge. Issa, xie tejdu li fuq dan il-gideb o xen kollu li għadni kifet? Jien naħseb huwa gideb o xen kollu. I love it. Kompletament. Isma parti. Tajba l-punchline. Limestone Cowboy bin-nek, nek għaw nħadem il-rendi. Mela. Mela, il-meeting kbira kienet għaddim il-pjazza tal-knisja. Imma ma taħsibx li kien jimbiħ iżjek ju semmejtuħ Cocaine Cowboys, per eżempju. Wieħed semmeħ Cocaine Cowboys, qablu kon. Imma kulħadd bil-vizzju tiegħu. Limestone. Jobrox il-ġebla joqgħod jilaqgħu. Provajt il-limestone, PJ. Lek, fi żmieni ma kienx moda. Kem domtu biex li xtuħ, ħafna men. 7 snin. Kważi daqs kem damit timbena l-knisja ta' San Bastian. Għax dak tant film jgħajna affarijiet. Kien 3 nofs. Dak 3 nofs. Naqtaw nbidlu, domna ħafna. Le, isma ħriġna minnu kolla ek. Imma kissirna. 3 nofs ma taħsib bux. Le, wis, mux obvja. Imma, tajt li wis. U xorta, għamiltu. Imma ħanajt. Deċidejna. Laħ il-ħagġa di, għana ġejna minn dramas, minn TV series. Allura meta tħan għamilna tranzazzjoni għal-film dak iż-żmien, konna għadna ma fimniex il-mekkanika ta' kif jaħdem film storytelling. Allura, tiddaħal dixxira, tiddaħal. U meta boġġejni xibda għawġi 3 nofs. Għadda kan buttuna ġifiri, jifna backspace, intom biex tqassru vera faċli. Mux aħna t-neditja, waħda t-nikdbu. Immissa tal-limni għanza. Jien sibt li Lombardi kien jgħamilom twali. I know. Kelli zbal. But it did well. It did very well. The final version I think is a nice movie. It did well. Għalli kontenti, jintom kontenti kullħad dik zgur, pero u di etnija ettilek qabel, ettilek intu tira, speċjalment tista ġit kif ġit tal għaw PJ għaw. Nafu ġeġi. Intom naqamġina għadċettajtu li tiġu naqasaw staħdejna. Ma kellix dubju, men. Imma ma konċ naflu ħansib il-dar. Ma konċ naflu ħansib il-dar. Kollox jaf. Kollox. Imma mux lem sejrin. Le. Mux lem sejrin. Għalissa. Għandix dubju. Xinna self-moment li mandix xinajt naħroġom kolla. Aħna sirna nafu sowa li l-PJ għamil audition għal-Limestone Cowboy li mantazix. Jaħasra. Għalxiex. Itfallu xaġa rasu spun. Jaħasra. Tommy. Tommy xinu? Tommy, ma nafx, il-karattru ma niftakrux, pero.
Għaziltoni. Konta dek zaħir. Konta dek zaħir piġa. Overqualified. Kont zaħir. Konta dek zaħir. Kont kejken. Kem, naħseb konta dek early 30s. Konta dek ħalli pomok fi snin. Dik. Għax ostelin li kelli bżaw wara siluetta tkell cowboy CV tidher sabija. Taf kif? Imbaħ xewili f'sorma. Men int kont siluett. Mela jien. Ma Mark Doneo. Miaw. Estra. Miaw konna jienu u. Xparti kellek, Piġ? Sil. Għamil li bitċa. X'tamillek? Kont għamil, per eżempju, Niftakar. Xi linja, tini xini linja. Mux għaw fit-toilet. Imma. Inti titħol għalihom imma l-ewwel bil-nostra wiesa, ma tafx xi tilab. Tilab manna. Jien hu pieċi linji. Imma kont mafjus Taljan jew xi ħaġa mhux lejlek xi ħaġa. Le, Silhouette. Ija, niftakri. Ta' Mark Doneo. Silhouette. Tajjeb kont. L-audition kienet ġo garax u xi wasalt ħsibt ma konx nafku se nagħmel audition u għamlhom biħu drogi hemm minnhom. Konna nagħmluhom fl-istess ħin. Ejwa, mhux ovvja biex tagħmel il-films Malti. Żgur taħsel xi ħaġa. Bħal daw Italjani li tiftu l-kafetterja skola Malta. Żgur il-Madonna taħslu flus. Chinese massages ukoll. Daw Carlos itihom. Daw Jena għana part-time job tijaj nati Chinese massages. Mela. Mux tmantni xi Tajlandiza. Dak il-next step. Għaxinti l-ewel tittorjom il-base. Għumantu promotion. Fim taħal għizom wahda. Mela, għandkom kelkom il-Lifestone Cowboy. U kelkom u koll. Deceduti. Ejwa. This was you did really well. Jena beta nejdilkom għatmarajt xej, la ipokriti, la vera Intellivision Malti, għatmarajt xej. Kelli wis affarijiet nagħmel fajt minn waqt nara lilkom ma titnejku fuq television. Right? Ġifieri, ma give us an nismaħa kull jum. Kull darba. Sekonda din nismaħa kull production meeting. Dak hemm mhux snob. Production meeting. Kont ma kollix ċans nara t-television ġieli ngħidlek li jien ma nafx min huma daw darba nafx kien. Anzi ma ditx. Ħaġek minnu Duncan Sajla minnu Duncan. Kont wis busy. Blastoise, taf x'inhu Blastoise inti? Naf x'inhu. Pokémon tajjeb, alright? Jien ma affarijiet inti taf affarijiet. Pokémon naf x'inhu. Imma milux bellaħtni. Konna dinna b'namlu Idħol inxot, PJ, Madonna. U jien din nistunqot sejlem konnet nifilmjaw sketch u bardi minn din sketch ġili ndaħlu xi diska u d-diska kienet Voyage. Intom ta' fuqa. Voyage. U konna jien Max u Spooner. U Spooner, għadu zejl. Forsi nista' nifhem li ma jafxini. Voyage. Sawa? Imma għalli, da' Spooner, għalli, PJ, ma nafxini Voyage, għatlu għarajt, ma rridun bidluwa għax il-ġenerazzjoni tijak hija parti sostanzjani mill-crowd ta' Eżatt. Ma bes Max għalli, tuħux għalik? Imma għazi, ma nafx il-Voyage. Imma jifem. U bellaħtni. Inti taf minn huma il-band minn Thailand minn Guttural, minn Sing Fury, le. Misi Minala. Misi Minala. Mincing Fury and Guttural Glamour of Queer Decay. Dik isem ta' band. Isem ta' band dik. Ġbilli baħżina malla. Imma vera kienu joġbuni. Pero l-isem tajjeb, vera kienu joġbuni. Biex għandhom l-isem daqseg twil għandhom id-diski xi tlet kwarti. Spoon, int kont tara Deceduti? Jien kont nara Deceduti. Inti kont fih, le? Le, ma kontx fih. Nis li nafel kienu fih. 29. Tuna brief fact, what was it about? Għaxin m'għandix idea. Grupp ta' nis f'apartment block jgħixu ma' grupp ta' nis mejtin. Patati. Xiexa. Mejtin u ħajjin jgħixu fl-tipo ta' friends imma with ghosts. Haunted apartment block. Il-fatati ma jridux il-ħajjin, allora jagħmlu minn kollox biex jikeċċu, ma xalihom ġew invażi l-istorja. Li kella differenti li l-istil kien isu friends, ma kienx hekk hocus pocus. Jiena naħseb li kellu differenti minn produzzjoni oħra u nista' naħlif lek jien li kien cost effective. Ejja, for il-comedy. It was good. It was very good. No. Good comedy. Le. Mhux tal-li kien l-iktar ħaġa famuża dak iż-żmien. Ejwa. Konti insom int illum il-ġurnata.
Għadkom awards intom għal-kurzita, għadxie award. Kiku ma stiġu. Għaxan għal-award għana ta' Right, wow, Għalli. Deċeduti ġifiri. Tal-best podcast. Well done, guys, well done. Għana kull darba għan semmu għadi. Komplu sejrinek. Min ta' deċeduti fil-kelem il-ħajjin u kelem il-mejtin. Iva. Min kienu laboristi nazjonalisti? Krem taħlita ta' Eżatt bħal partiti hi hemm il-mejti u il-ħajin fil-ġiex camp, set tifhem? Ta' mhux m'hemmx. Serra ħrasek. Ħanik da minn sini. Faħħarom naqra. Min deċeduti u mhux scripted, ġast ħanfaħħarkom. How sweet. Min deċeduti ħarġu ħafna talenti tal-komedi li il-launchaw. Mario, Rodney, xisima l-oħra, Manolita, Gordon. Gordon. Imisma aħna kena fjud kbira berħajm mejtin, ġifiri. Xie ġifiri ke confused bija? Ġifiri ma kienux, they didn't get along. Fil-verita, il-ħajjin u mejtin. Għax isu formaw ġiġ gruppi. U fil-fat meta mbagħad meta kena xeqnu għanset kemm il-ħajjin u kemm il-mejtin, il-vibes kienu interessanti. Later on. Għabdu jobbodu l-xulxin. Ta' competition. Yes. Imma għax per esempio l-ħajjin kellhom il-minimum wage u l-mejtin per li memx. Ma kienx hemm minimum wage ta' xej u ta' xej ruħi. Issa interessanti, ma kien hemmhekk fil-fatt They actually got so deep into the roles, li għabdu jigifu No, vera they got deep into the roles. You think it's that? Listja heavy, jo. Sepek, għaxan għek, inti tamel. Le, jina sepek tara, xaħna niktar linji minnom, maħna niktar linji minnom. Kienem dak il-batti bekki. Aw, kienem erba minnis tal-ostra, ma kienem erba minnis li sfortunatament madnix. Imma il-linji huma parti sostanzjali, se kaġibnu on set, u najdu għek, u ma kienix linji, mux ovvja, u moħħatara, one track minded, madonna. One track minded. Fuq egg biss. Imma, biex inkompli ma' mela, iġibni 4 sijat. Ejja, ledika. Najt kelma. Allura, dik id-disciplina. Naqbat. Aw, Peach, dik għadar minn raġuni, għax madnix namlu. Għax, dik id-disciplina, PJ. Li tajt kelma. Tiġi tajt kelma u toq bilaqa. 100%. Bidu salaħat, għamil ġi 4 sijat. Imma l-fat li tiġi jemmek tajt kelma part. Ma titħallas. U bat titħallas bil-pina, u ma stajnix nħallas. U fuq dik xins għasu kifra, dakka it's a struggle, to do this shit that you guys do. We don't do it anymore. Għanajdu għadarba għal-dajem, ija impossibli. Impossibli. Ma tistax issir. Ma tistax taqla lira sew u drama. Ma tistax tagħmel drama tajba Ma tistax. u taqla l-flus. Aw Malta. Insa. Għax, il-raġuni hija di, malaj, zom notebook. Jiena l-barilla. Jiena l-barilla l-Italja għandi 4 miljoni jarawni u Malta għaw 100,000 persuna jarawni. Kem ħanitfa marketing budget l-Italja u kem ħanitfa marketing budget Malta. Dawk il-flus ma allura li bażikament il-barilla u għetnajt li huma l-sponsors dawn huma il-pappa ta' kollox nistgħu ngħidu aħna hekk u live. Eżatt. Issa, jekk qed itik, jekk qed jara 100,000 fluħ. 100,000 fluħ total la ħajaraw, kemm jistajti? Imma nistajlek xaġa PJ, il-xismu li nibdow l-affarijiet Maltin nesportaw mal-Ewropa kif jagħmel kull pajjiż żgħir. Diġà nagħmlu nesportaw. Nesportaw is-Sirjani mill-Ħamrun, per eżempju, nitfgħu mill-Ġermanja. Għandna trattat tad-doluri magħhom, jagħtulna xi seba' fix-xahar. Mela nixtieq nirringrazzja l-Pulizija Maltin li jiġu kull naħta sitti klirjaw buġibba. Kemm intajjeb PJ, you're so fast, Ostra. Il-PJ legend, du. You're so fast. Il-PJ legend. Legend. Xkonta tajt iġvir, ħabba biex tesporta whatever. Ma taħsbux kieku minn flok dal-ħessir kollu, intfajtu tamlu l-ġipsum. Kontu taħalaw li jirajżiet laħta. Gypsum Cowboy. Gypsum Cowboy. Unfortunately, ħseb għandek raġun ta' għax da' żmien, ties in really well with the Sirjani li qed inti ġifieri. Imma ġib. Imma for sure. Da' żmien da' xogħol 100%. Listen, jiena wara Evangelistic għandna minus 40,000. Boom, emmi. Kont imur il-McDonald's ħara sejdin it-tfajlet taqdina nixtieq xogħolak. Ekku, jina nista nirrelata x'kien hemm perjodu inti meta tkun fl-arti tajt isma' nixtieq l-arti. Sewwa li hija kakata tboss hawn Malta maħabba dik il-raġunijiet li spjegat. U tibda tajt jien għamilt tant effort. U issa,
Mux għax għandi disrispet lej lebda xogħol, imma jiena Ole, tant efertu jgħad f'dil-pożizzjoni. Eżatt. Taħarek minn ġew. Ħafna taħarek, ħafna taħarek. Kontu tifrankaw ħafna fuq scaffolding intom kif kont fajtu fil-ġibsu ma xtwalet nejl intom. Taħsib nit. Et nibza, The scary look is dead. Et nibza fej sejra din. Xej, le, vera, dik ju. Diki. U mbagħad meta jekk tintafaw fil-madum. Jekk tagħmlu l-grouting, tista' tqabluh ma' ġilda ta' Abigail. Jiġi abjad sabiħ. Vera. Ġia xi waħda naħseb jiena. Vera. Din kienet il-waħda. Il-grouting. Il-ġilda isa grouting. Ġilda tiegħi bajda. Missa miex il-ġilda tiegħek bajda. Tajt Beyoncé inti ġifieri. Serjetà. Tajt li Beyoncé? Mela kbar u miftuħin ta' xejn għajnik. Naħseb li mintix bajda. Le naf li ġilda tiegħi bajda. U fis-sajf bajda tibqa' ġifieri. Mela. It's Ħamra weja teħmar. Ma nħarġx. Fid-dellek. Isma' irdu naqbdu fuq xi ħaġa ma xi ħadd. Għamlu, isma' program ta' diskussjon mur fuq xarab. Jinsib jew ma mnieħri pereżempju. Eżattu, ma dak Naħtaf li għasqbat mamni. Kif ma qbad ma mnieħri? Kif jista' jkun? Issa Kulħadd Jena ħinkollu naqbad Tiegħek Alla jbirku. Għalek għawit xajt fuq l-imniħer u antika xina kull darba dik il-xajt. tkun daqxej diversification, mux. Aħna tiftakar kolli, aħna trendsetters. Allura aħna mustan għodu namlu. Eżattu. Tali aħna we're trendsetters, ħantukom naqata option. Ejja. Faqqa. Għax aħna ċarajna li l-manual labor palissa jitħallas Ħafna iktar ħjar. mix-xogħol li tagħmlu intom. For sure. U nixtuq nejnukom. Eżatt. Thank Grazzi. you. Grazzi. Ħantukom ftit options. Okay. Fej tistgħu tmorru minn flok toqgħodu broke tagħmlu l-films. Mux Okay. ekku. Ta' xi seba' sigħat, ta' tmor tagħmlu dawn l-affarijiet. Mela. Go for it. Mela, manual labor tajjeb huwa li taħdem mal-one. Daw kollha. Kolla labor. Dawk. Tajba. U s-sibbiċa xogħol dejjem. Eżattu. Mintom. Ma labor ġaħdimna. Naħbilna ħafna Imma ma' labor. intom għalissa Eh? mux ta'kom. Le. Intom għanna għal-oħra. Aħna ma jina. Aħna vera, onestament, mandiġ koluri. Palissa zgur. Palissa zgur. Aħna u program onest, per eżempju. Jiena ma- L-spooner u preċi l-intreda mal-klip. Fiji, ħares lejja. Das kam l-spooner u l-intreda mal-klip. Inta taħseb li jien nazzjonalista? Ek naħseb. Le. Le, ta' Kif tista' bħalissa tkun ma nazzjonalist? nistax tkun nazjonalist palissa. Repita ġetin L-ewwel net jiena nirrifjuta li nkun partit ist. No. Jien nivvota, u min ispinnu nivvota fejn jaqbel li jiena nivvota fejn nara li hemm naqa' sens. Ammetti, ma taqbilx mal-korruzzjoni. Daqqa xej. Allura, nazzjonalista, madonna. Għax il-nazzjonalistu. By default, fallija. Trap question. Jiena ma tillet partit. Ħantikom manual labor. Bajda. La joħroġ. Ħantikom manual labor tajjeb ieħor. Manuel Kuxkiri. Dakkat kemm manual U kemm labor. kemm labor dak. Tajba. Dimin ħareġ bija di tajba. Tajba di ċajta. Għaġbitni. Dak tajjeb, dak tajjeb. Per eżempju, jekk mbagħad ma jġbokx il-labor, tista' tmur manual dellija. Manuel Deli. Jekk ma jġbokx il-manual labor, Tajba, tajbin. Toqgħod attenta xi tellak il-qorti stat Silma. Eżatt, ekku. Kemm hawn min iħobbi tella nis il-qorti. Lina tellawna darba. Taf li tellana. Mela. Gordon Manxe. Vera, dak il-kuħat tella ħaqqa. Vera. Dil ħaġa u nixtieq nagħmlu pubbliku lin-nies. Kunu tagħmlulna pjaċir meta tellawna l-qorti. Imbieħu lejl iżjed normalment. Vera. Vera. It's a good one, vera. Provu ifmu għal aħat ma tirbuha. You know. Immaġina li maħallef xin jara l-inna qoddim. Jaħlilu l-ħin tal-ġurnata fost min qatel stupra. Eżatt. Biħi l-kilos. Għana għalli ċajta fuqi. Miss. Da titnejjek bija. bija da. Tista' tajdu jieqaf, please. Zejjetu. Imma daw kienu, insomma. Avventura ħelwa kienet. Daw kienu, jekk ma ġobkom il-Manuel Labor, tistaw tmorru Manuel Island.
Tajba u koll. Morru għal-kwit. Tajba u koll. Għalissa Imma għalele ta' delija tbitni u ta' kux ta' delija ta' kuxkir tajbin. Zomma dik, zomma. L-oħra taħħa. L-oħra laħar wahda tistanna. Imma timing u kollax għadna nitkelmu between to be fair. Ej, għax intom Madonna tparlaw ħafna. Sorry. Ma terġax kuna. Sorry. JD jara x'tagħmel u għalek ġejja għax ma daw it-tlieta flimkien ħanisma' biżejjed paroli jiġifieri biex naħraq imqara spuna x'inkwieta ostja. Min jaf l-editing kemm ħajjidej jisma' txaċli. Spooner nalaqħal iħi. Mela, aħna nafu li intom tobodu il-jowħad il-kummissarju tal-films. Ajwa. Kontu tafu Għamilli kafe, bro. Għamilli kafe. Il-kelma mi beda jina ma titħolx fil-reġistru tijaj. Għajdu għanna ċerta divergenzi ta' opinjoni fuq kollox. Aħna program sarfiri kuġi nżidu. Infatti, jizom aħna nikkwotaw. Dak li jettu fuq Facebook, sowa, hemm xi photo post. Mela, dan għajmtom. Take two. Da zibel. Zom waħda. Ħanna qaraw xertu intom fuq Johan. Da zibel puf ta' tap, mesħa ta' sorm Johan Grek. Bdejtu vera b'saħħa, guys. I think it's a good opening. Il-kummissarju tal-films, just in case xaħat ma jafx minnu. Jew skerz tan-natura. Dan intom għettu, il-fondi mizeri li taħti l-produzzjonijiet Maltin daħħalhom fit-toqba wisa ta' sorma. Għax ma tmurx tinħexa miegħu il-David Williams. Ma xbajx tilaqgħu li ma konx tidu għax kemm għandek. Steven Spielberg għallilkom lajk. Naħsaq tajtu bieċa minna barra, ma. Għamlek tar? Kien hemm xi biċċoħra ejja. Meta drafti għajni għan naħseb kien hemm xi erbalini oħra. Dan. Ija, naħseb kien hemm. Għalix dil-mibeda kollha. Vera, għandek raġun ħamur inneħħieħ. Bżon ikun hemm il-maħfra u nimxu mod ieħor miegħu vera. Ma soħan għamlu ċara, għamlu net. Yes. This was a skit for any idiot who didn't realize it. So, għadana mux vera kitbu għek fġiħ il-Madonna. Biex jifim għaxa, biex jifim miskom jisħu tajtu. Itkun fanni xajmorri fitxo ma jisibu iġ. Aħna edinaw purely għall-entertainment. Pero, minn għandu bżon jgħid ċaħġa. Ma dik kienet vera worth it. This was a good one. This was a very good one. Imma clearly hemm il-beef bejnietkom. Beef. Yes, hemm mux beef naħseb, hemm a whole herd. Taħseb? Of longhorns. Għaddejn over the prairie. Il-raġel ġab balla films dal-ħar. Mela. U kan ġab films. Li fit 3 xhur nibatulu l-emails unċoblu biex niltaqaw għal 5 minuti. Laqas għalinna, sorry ma nistax għal-izza. Le, mux jgħid għajt miegħu face to face, dan ġotiċ. U għalli, mela ħansifer ma li niġilura ħankelmek zun il-taqaw. This was 3 months ago. Forsi mar busy. L-Australia tal-kuġini tmurt leċċur. 24 sijaf. U kellu l-David Williams in between ma. Kien busy u kien He had his hands full. Isma, dakka bżonna l-muħ jispelli ismu kull-jom l-David Williams. L-aspelli għazin. U Williams. Williams, da kuj jiktiba ħazin. Mela mux darba kittiba ħazin. Dejjem jiktiba ħazin, Efem, with all due respect, jek inti suppost Williams tiktab Williams. Problema. Jew dek il-keyboard moħxi, jew għandek subajkna akbar iż-żejjed, jew għandek xirna problema bil... Kan komplu emma, semmu intom tippretendu li da ħajati films li l-kom, flus li l-kom, fondi li l-kom, flok li rrid li skot, per eżempju. Ma rridux fondi minn għandu Ma rridux fondi minn għandu. Telefonata rridu. Imma kif ħatikol bit-telefonata, eżatt, kif ħassara tmuran tal-quick save u tajdu għandi telefonata ta' Johan. Kem ħattini? 30,000? ħadulu l-fond, ma dux għan. Eżatt. L-aħjar ħagġa li ġrat naħseb. Ma rreċ imkini ħarġi fri le, ma nibżon fondi. L-aħjar ħagġa li ġrat. Għalfejn għandkom bżon t-kelmu. Cash rebate, boring biex nitlu il-40% li għatu per eżempju Gladiator, meta jġi Malta jtu għam l-miljoni l-ura. Aħna għanna bżon il-cash rebate fuq il-film tagħna li forsi jiġi
20,000. Ment, ħdej l-4 miljoni. Ma jispunu, U min kollox qed jagħmel. PJ, ħalla soment il-pagi. Moment naxi sija kuljum. Ma 20,000 huma flus ukoll. Imma ħdej l-4 miljoni natu. 4 miljoni natu għal. 50 miljoni natu kollox. Imma jena nemmen li ma tistax ma tagħtix kas films indiġeni, anzi kważi taħdem kontrihom, għax hekk qed tiġi hekk. Imma s-sanaraw, għaxu business, immaġinaw intom sawa. Intom il-kummissarju. Le, mhuwiex business. Il-film huwa kultura wkoll, sabi, dik il-mentalità ta' żibel Maltija. Għalhekk għandna kullu mkien għalma kostruzzjoni tiegħek, għax laqwa l-flus. U jiena għalhekk til għalhem ma m'għandniex sens ta' kultura. Jew ħanamlu għal-flus biċċa ta' xogħol, jew noqogħdu dan naraw Netflix, guys. Oh, għana m'għandniex familji. Jien premur ngawd il-kelb nqgħod nagħmel film ta' xejn. Le, biex, u jien nagħmel l-artisti u l-atturi. Le, flus. Exposure. It is a business, it is also culture, guys. It is also tkun hemm bilanċ. Dik il-mentalità ġabet, per eżempju, għara differenza bejn l-atturi u l-kantanti. Tifla żgħira, tifel żgħir, tibda tħeġġu biex ikanta, għax da taf li għandu part-time. 3 darbit fil-weekend, ikanta for a good amount of money ġottiġijiet, sawa u tiġri huwa business. Sawa, l-atturi le, l-atturi għal-passjoni, għal-kultura, għal-zobbi le. Imma PJ bl-istess argument tiegħek allura għad dil-kaxin bejn biex inħallsu ċerta nies li To jumpstart an industry, irid jitfall irid Ma biex dak il-punt biss. Ma fimtniex PJ. Titolbuh flus għax ngħidulu hemm dil-mekkaniżmu ħares lejja. għandu jaħdem għal-Maltin ukoll. Ma fimtniex u ħatweġġani u taf xi ġrek tweġġani PJ. Naf eżatt. Imma ma kienx dik id-domanda ta' il-domanda ta' Max il-film commission huwa business, veru? Mhuwiex business imma. Business. Le, l-entità tal-gvern business. Il-film commission huwa business. Le, il-production house huma business. Zom, ma għandux ikun business, għandu il-production house huma l-business. Imma they're running it as a business. Alright, Max. Because it is lucrative. Namlu zifna Max. Tajt qalbek. Intom tħaltu f'din Min kien bissik, inti jew JD. tajtna dik id-daqqa. Allura aħna. Immaġinaw, intom il-kummissarji tal-Blue Films. All right. Qabdu li l-PJ namlu Blue Film. Tajba. Ma taqalawx lira. Għalix le. Le, tajba. Għax għandi zabbi zaħir u zaħi kbir. Imma xorta. Sens. Imma xorta ċertu spettaklu. Market vera zaħir. Market. Market vera zaħir. Bistarom il-porns isbu bissa. Lessits, per esempio, PJ għandu xarru twil, dak tista' ta' ħafna fajt. Ma kieku tagħtu fondi l-luk magro. Inti tiġi nix. Imma tagħtu iktar fondi l-luk magro, le? Jgħod jakx il-lasagna. Tagħtu iktar fondi lilu, le? Le. Luk magro, ħafna bħal luk magro. Eżatt, kemm trita u bħal luk magro. Bħalkom, speċta. Bħalkom ma ħattu. Le. Dik ver. Jiena kieku. Le. Ħanedu, nishtiq aħan, mux nihdu break, imma ħamorru direzzjoni naqa differenti zaħires ta' parissa. Għax tali aħna konna din nitkelmu fuq xieħdimtu, xamiltu, l-affarijiet li kelkom intkom, aħna nafu li kelkom u kol Ġizel. Fuq xiex kien Ġizel? Ġizel fuq ġiġ titfall separati meta kienu żgħar, waħda spiċċat familja senjura u l-oħra spiċċat prostituta. Issa ħna għamilna naqandaġni, għamilna naqa riċerka u sibna. Li ġejar aħba dak id-demel fiet l-ankom fl-studio fox id-deċidu til-għandu. Aħbem ma dik il-Filippina li toqt ġerju la 20 euros l-axar taħajtu beta jkun ġaħom. Mela jien aħba bi 20 euros laqas la bjatajnik difreja ma naħxilek u ħallina. Li ma kienx mejet bil-ġoħ mela ġimijaj. Kiteb teledram fuqi. Għamil 3 miljoni minn Malta u 7 miljoni minn Għawġex minn fuqu. U man taddilu minn moħħu. Jibat li l-manteniment ta' dak it-tifel li kien se jkun ma naħħajna sqallija. Xej foxxi li balaqditu. Man kjaj darba ma dik il-povra aħba kien se jkolli tarbija. Ħana randix bżon xaġu ħana tal-flus forse għandek bżon tneħħi xi 2 oħra. Ħadd serious, Oh my God. Tiġiba ġewwa.
Għandha ħafna rabja din is-sinjorina. I love this character. U mux kullħat jaf li għallu t-tifla ta' Salvo għajma. Għaw min jgħajt li din flimkien. Jimma najċ xkik għandu uruntant kbiru sabiħ li t-istat fawġa vetrina. Insomma, illum il-uruntant sar moda li dal-waqt ibda jbiħu d-Decathlon. Għabi ma tiegħu xenja tant daqrun li ħajkollat biddel kull joma minn Spiteri għal Del Torres. Il-producers Maltin ruħi. Insomma, kolla jbatu bil-period. Waqt filming tasbu bidu ta' reklam tal-Valium. Titħol on set, flok welcome drink u tuk xafra biex tuqtaq tal-vini. Wow! Jajdu l-ek li tieħdu pjaċir, Mela dak il-kollom midwaja x'jamlu. Jinta fawuċom ma' salva vita jila all live on neutral f'da. I love it. Is-sekse, Mela sar dis minn fuqi. Poġġa ma' tifla ta' Salvo Mallija u issa ħlif joħroġ lunches u jinfaq after hours mal-kummissarju tal-films ma jagħmel. Tismaħħom, sejħu xurxin. Jisom ixommu l-basta xurxin taħt il-friġ. Hi, Carl, kif inti jo? Mux ħażin, kif inni eb? Eb marret lem, jo. Lem qasir għall-Amerika, Carl. Ma nafx, jo. L-importanti li telqet lem. Oh my God, that's so good. Il-PJ. Is this character regular? Le, dak aħna nivvintaw. Karattru ġdid kull Can you program. please keep this Karattru character? ġdid kull program. Kull guest għandu karattru ġdid. Mux kol darba, ma kważi. Dal karattru li tibqa. Ġizel. Tolbun il-copyright. Kemm tajba. Eżatt, Mish Giselle. Tamillek, 20,000 bis, ta? Miex, ma jisimix Giselle. Kemm Giselle. Dik Giselle il-qahba. Dik il-qahba. Giselle. Għalek dika Giselle. Tajba. Mela jahan komplu. Mela, Abigail, kemm inti tajba. tlaqt minn Malta. Għax gvern korrot. Dak u raġuni jala. U koll. Għalek tlaqt. Mela, tija. Mela, jina forsi mux tajjeb għal-politika ħabbad il-raġuni. Imma tiġiġ tajlek. Isma Max, Sara, għanna dawn miljon. Sawa, dawn unfquhom. Ma nħidu xej minnom, Ma nħidux. 10%, 5%. Ma taħsibx li tkun liktar bnidem mux fid-dinja. Jekk ma tuħux biċċa minna. Ma ħanaqaw serju. Ta' serju. Nidħollok serju. Forse għalek minn Ħala sejja. Kien hemm żmien li għat naħseb bil-fors il-korruzzjoni. Wara l-Panama Papers kien hemm żmien fejn bdejt forsi naċċetta l-fatt il-pajse quddiem imma mbagħad mud defni. Dik il-10% leads to a journalist being killed. Issa waqajt il-program dawn ħafna. Imma memx fejn. Għaxek inti ħatu 10%. Sekonda, imma per esempio il-ġimma l-oħra tajja xaħat. Ma wafqux il-karozzi kollha tajja xaħat. Imma jek tuħu 10% is gonna lead to fuck-ups. 10%, ma ta' dak il-xol kollu ġib dak il-business. Ma tistax taċċetta, bro, jek taċċetta, inti ħat taċċetta kollu. Mux taċċetta, jina Tibda niżlu, ek taċċetta korruzzjoni, kollox ħajibda niżel. Isma, u jina, Ma nistax, Max, jina, inti mizzawet, inti. Jien mizzawet. Issa billi kienet staff party u kella xina afflert fil-kamra tal-banju, dik innaqaw miskina mux fil-work party. U xorbot whisky, allura miskina xorbot whisky. Taċċetta dik. Taċċetta, Max. Jina le. Eżat, Allura, full stop. that's it, All right, that's it, PJ, that's your answer. You cannot accept anything, zero. Bot kem xej, ju. Torqod barra fit-terrazzi. Dak il-nejl u għaj fil-pipi tal-kelba. Spajna, ma dak. Konversazzjoni, Eża, mux problema. Imma ħalċa, inti mort l-Amerika u ġejt lura, Palissa ġew sejra. ġeja u sejra, ġifiri bħal kulħadd, ħat applika ma' living issa. Le. Le? Għax inti x-sejra tagħmel fil ka tiġi lura. Għalfejn sejra u ħadda tiġi għalissa lura. niprofa nidra, Max, jax wahdi jaqbad ninqadwejja. You're getting used to the lifestyle over Yes. there u hekk. Jien kont naqta rasi li tlajt għal-duda, ġifiri. Kont naqta ditfarrasi taħt man nara. Kajlas xinu awkward. Ma nafx. Vera tajjeb dal-podcast, vera tiħdu Ġurament, gost. għalbi kajma għeċej. Ifem, em raġel PJ. Em raġel. Imma ma tlaj, kont, imma insert ammek, mux ux tlajt għalih. Le.
Ta? Tħadlek għal-wahda li xismu, Tħadlek kellek punchline. Ejwa, li? Għax għatlek mux għastlajt għalli, hun sejtajt li. Ma kienieċ ċajta. Inżin. Pero mux kien scripted. Le, ma kienx da. Ħarġni jissa, ħassa bas. On the fly. Le, ma l-punchline kienet. Għatlek ma tlajċ għalli, hun sejt li. Zilta li. Nisjajta, PJ, tajti. Competition għaw. Sa, apart il-nejk, ħanġibu naqaruħna sew. Dik Giselle kienet tajba. Ħansa su question, ħansa su mistoqsija. Ħansa su ksija fuq l-Amerika, malaj. Ejja. Dak veru ħafna suwet. U koll. U koll. Mem ħafna minn kollox. Ġiri mux fil-films bis tidaħlu għam. Le, minn kollox. Le, minn kollox. Allura, ekkem ħafna għalfejn minoranza. Oh, stupid. PJ, that was so stupid. Ma tajba. Għaxem ħafna minn kollox. Ħafna minn kollox. Ħafna minoranza. Ħafna minoranzi. Imma, apart il-nejk, ġifiri, kif sejra mek? Is good? Is it as different the Malta kultura? Xol, forsi? Ix-xol aħjar, minna lissa ma stax naħdem, mux arrestawni. Ġifiri. Ma lissa qed nara. Sa' kemm nkun nista' naħdem. Eżatt. Għandek biex tara. Give him the psychology, Gabriel, go for it. PJ. Meta, titfaqqa counter spooner għalli ħajt jista. Jena meta kont indoq drums. Ja, u semmija Gondajma. Meta kont indoq drums. Aħna kena darba tur l-Amerika, ma konx għadni maħħom il-band. It's true. Ma kena darba. Għax kien band. Le, ma dak il-band li jena kon mili maħom xit minn snin. I was their most recent drummer. U għabel ma tħalt jien, kellom ċans ta' tur. Għaxħalija dak il-band tijajti. Ma insomma, whatever. U kellom pjanati xie xar. U kellom bżon xie working visa kif tajt inti ġiġu fi xit. U dakka jiswa l-eluf. Xie 12,000. Malla, sla, daw fucking tfal zar, brok malla. U l-organizer għallu ejdulom sejrin tamlu ġiġ gigs birthday party. Għallu l-mek, daħlu l-ambasċata, sabulom ġfuq il-MySpace it-tour dates kolla. Oh no! Birthday party, zob fux kamandek, ma titħol għatfl-Amerika. Il-nostra! And they can't go ever. They have to pay you 20K ahead. Multa. Inkella terda. Fucking. Ġifiri t-prova Ma t-tlejja tistax portu għal-tajdru għamek ndoq bla strument. Dugu. Oh my God. Kollox ħazin. L-Amerika heavy shit l-Amerika. 20K xinu majdlu web. 20K. you know. Peanuts, bro. 20K. Aħna qegħdin fil-films 20K. You know. Jien 20K nimsaħem nieħi. Eżatt. Ġili għajtu matturi famużi, xi Denzel Washington jew xi ħaġa dak kien jagħmlu Kuna ħafna fil-fatt. Vera, ma taħseb li inti Denzel Washington għandu jitħallas daqs tat-tur abjad. Saqsu mistoqsija. Tini waħda t-shirt. Għax aħna, Red flag. Forsi għandu jitħallas iktar. Intu għax għaffejt, aħna. Għana jidek Denzel Le, Washington. xorta, anka jek jitħallas iktar, Attur kontra l-bojot. Jitħallas ħafna. Le, attur kbiru. Tajba. U tafu minnu il-film Commissioner tal-Amerika. Għandhom dawk. Ma nafx, kiku taboduħ zgur. Ma nafx, ta' depends. Le? Le. Taħseb għandhom vera film Commissioner. I think it's all privatized. Le, shit, mandom. Naħseb. Għandhom industrija. Le, it's privatized. I mean, they have the industry. Isma, kien hemm film commissioner zoħra qabel Johan, ta' Mela. We had a very good relationship with all of them. Vera? Yes. Min kien hemm qabel Johan? Engelbert Grek, Louisa. U kien hemm manka. Insomma, kien hemm Russell Crowe. Oliver. Engelbert nalija. Ikanta. Le, dakkam nalija għandu xi ħaġa huma kienu, imma dak iż-żmien film commission kienet tissapporti għal-film Malti. Eża. Illa kemm Carlo Serju. Illum saret Dala tagħmel 52 parties.
Part. Ma titħajjarx tagħmel protesti u hekk ara kemm morru tajjeb tar-Repubblika. Forsi ma titħajjar. Jaħdmu ħafna minnhom, 75% qed jaħdmu. Ġifieri. Mhux hekk. Għamel protesta tajba hekk. Niġi biħna ħajni kienu hekk jinsafru. Mhux aħjar Temu, tgħidu bil-xismu. Telqet nagħmlu stand. We have a business, yeah, we're gonna do it. Engelbert mhux tużaħ biex taqta' xi ħaġa. Angle grinder. Imma. Skużawni. Ħarġu l-ġdid. Mela, wasalna ħin tal-logħba. Dil-logħba jisimha Għawena, ħdejja smena sabi hekk. Ditloba jisima fondi jew le. Fondi jew le. Mela, basikament, immaġinaw. Oh God. Immaġinaw li ċemprilkom Roberta Bella, so għalilkom intom minn issa qoddim il-film commissioner. Fidejkom. Alright, oh God. Abigail il-film. Ħammorru serja, ħammorru U inti il-commissioner. Alright. Mela, ħantukom films u proġetti. Oh no. Ħantukom films u proġetti u intom tu tżejdulna jekk ħafx fondi jew le. Mela, all show no blow. Mela, ħanibdew. L-ewwel waħda. Passion of the Christ to the Resurrection. Tal-persona kribi tad-dinja. Għaxar il-leħja Kristu. Da Gordon Manche. Da Gordon Manche. Ta' Gordon Manche. Yeah, Gordon Manche. Le. Ma Gordon Manche. No funds. No funds. Mejja tħajja. Yeah, Gordon Manche. Xorta, ħajar nikdem insin. Sa l-Easter musa namlu. Sa Good Friday. Sa ġimma kbira għana. Em bizzet funds f'dak So, dan għalek, ma sejjen, it's good. Eżat, 10% mill-paga ta' kulħadd. Issa, dik vera, dik Sorry, fil-punt kont se tikdmu l-sienek. No hold bars. Jena xil semmi li 10%. Mela, Jurassic Park, Return of the Zobbasaurus. Dan was good. That's good. That's good. Għalli għalik. I want to see this film. Zobba for me. I love Kon it. honest, Abigail. Iva. King Bird daqsek tal-hooligan. Le, ikbar, Ikbar. Jena naħseb Zobbi Spooner hekk ikun imqajjem. Zgu, minna f'zoppan. Imdawar hekk tipo u jidħol la ġemba. U blavina wahda. Xej, jekk u jibbella ħlala. Ġvina, it-tuħ. Jena kiku Ivan l-ispuner kellu tuħ. zobbu għak ikun inkwetat ftit, ġifi. Eżatt. Bissaqajn bid-dempa, oħxon għandu trouble, bro. Għandu l-bajt. Għandu trouble seri, eh? Una, rajt Iva jew le? Iva ġbiri, da. Iva? Lalla, Iva. Mela, li jmiss, so dat tuħ fondi. Iva. Yes, fondi. Sharabank, the end. Pox il-PPS, miktub fuq. Iva, ta' Iva, dal-film nishtiqna Iva, anka vera jena. nishtiqna raħ dal-film. Definitely. It could be an interesting movie. Tajba? Ejja, Movie tajba, interessanti tajba. ħafna U dal. mela forsi li jmiss Jena naħseb. bħala commissioner nifondja. Tajba, għanna u jħed. Li jmiss. Kazin, The Return of Sharabank. Issa unek ħallina fil-personali. Għanħalli fidejk, inti diġi fil-ko, xismu. Il-film inter-commissioner. Lejna, Lija. Kemm huwa perikolużi. Da raġel vera kiesa hu arroganti. U dejja dardira u zgur ma natax fondi. M'għandek ċans ta' tiffondi. Ux minna liħli u da ġommallija, ġommallija u le. Le. Alright, le mela. Li jmiss. I love you, John. Ben Her Kamil. Bravo, wow, I love that that one. is awesome. Ben Kamil. Kem ġitajja, u Tajjeb ħafna, pero. Tistaw tibatuli dal-poster. Wistajja Għanitfaw ġistja. fil-kamra ta' sodda. I mean, come on, I mean, look at that. Entertainment experience of a I lifetime. mean, it's awesome. Tajjeb, I love it. Joħodom. Le, le. Issa, attenta, Le. X'għandek għajja? Inti rajt raħħar xena ta' Le. Ben Herbid, zwimel. Issa tittoqtlu, Abigail. Kem ħan ifandjaw affarijiet, Carlos? Għandek raġun. Nkunu selettivi. Imma Aspet ma donajniex. Nistaw nifandjaw, nistaw namlu short film dan, nifandjaw short film. Ben mandu bżonna. Għandu Love Island. Għamil tam dik Mela le, raġun, ma għandek jħadix. Li raġun. jmiss. Limestone Avatar. Fajn Avatar forsi tina l-fondi dak il-liba. Isma tabda bil-P,
Għax mux aħna mux aħna ma Għax dik minna tap, t-referu, aħna għal tiġi tap. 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 Itina l-fondi dak il-vit. Li jek, eżat. Le. Limestone Avatar. Le. ċerta li le? Mark Doneo Polci. Vera, tekst fil jamilu. Veru, veru. Le, għax jider naqari pof. U daqxej. Jider naqari pof ta' fkif. Li jmiss. Planet of the Rapes. Da ma nistaw zgurni le, bro. Ma nistaw. Lex, madonna. Lex. Illa kemm tajba. L-iktar ħaġa. Lex, id-doluri tajba. L-iktar ħaġa inkwetanti mux li jem John Suda emmek. Li PTT. Issa t-naraħ John Suda, madonna. Heavy. Dina. Planet of the Rapes. Din iktar ċajta heavy tal-lum. God. Ittu għajaw le, tu fondi Planet of the Ma Rapes. nistawx ġatu fondi tijaw daw. Ma tistaw. Le, ma tarax. Għax is-swet imma pid-didio. Ta' fintu. Lew. Le, li jmiss. Invictus 40,000. Oh, God. Data min nifandjaw imma ta' Da ħelu, Da naħseb, dana għet inħoss li love story vera profonda. Tordu ta' Matt Damon. Romcom. Joħodom? Eva. Naħseb iva da, dan joħodom. Li jmiss. Lowell's List. Oh, my God, guys. Oh, God. This is wrong on so many levels. Tuna Awards ta' xaħġa. The prequel tiġi. Bil-forza x'ma kienx jitfadal wara. Isma, l-ewwel in-naħa l-oħra, ġi ta' Schindler to be Għalek fair. il-prequel għabdajdlek. Alright, ta' xina naqas low. Le, ma nifandjax da. Le, l-aħħar wieħed. Perikolus. Shrek. Missieri. Taf li ma naftux. Ovvjament, għax jgħad. Hello, ġi, miskin, hello. Da min nifandjaw. Da nifandjaw. Just for the kick of it. Għanna xjoħroġ, da min nifandjaw. La. Tixraqlu l-missieri ta' Shrek, gustus. Taħsbu li il-films gbar kollon fondi għal-bitches? Prostituti ġifiri kollon fondi biex jħalsu l-prostituti? Ma naf. Ma nafx. Ma s-sexi kun hemm naqaj? Aħna ma namlux films gbar. Ma namlu dak it-tip ta' films. Ta' prostituti tagħmlu fejn. Ma jkonniex flus biex ikonna Loki on set ta' separ prostituta. Ma xinti naqgħu duttura xi sibli jisu. Titkun Kemm PJ għax ma nifhimx ta'. Bil-5. Bil-5? Sub-Saharan is-sib bil-5. Laqastu kafe bil-5. 30 senilu forsi. Kinder finger. Taħseb li misna nirregolaw il-prostituti. Inti tifhem, inti tirritħalla. Ejja, mela. Jena kollox namen. Jiġi. Mal-ewwel jidher. Min jaf x'għandek tal-felul ma' xej assolutament. Daka il-prostituti jekk nivwi regularize ta' u namlu għam kif suppost bil-fattu kollox. Mux irqaqu. Le, dawka jihdu il-Children's Disallowance. Oh my God. Xet nisma l-lum. That's a good one. Spuna ħajmu. I admit that's a really good one. Dikket li jinti biex neċa ħagġa u daħalta tajba. Children disallowance. Tajba. Tajba. Il-punt huwa tal-li semmejna il-prostituti. Għanna it-tini mistoqsija, it-tini, parti tal-interview ma' Giselle. I love Giselle. U xatturi Maltin id-doluri smaliħu. Laqas għandhom biex jihdu kafe mis-serkin, naħseb kemm għandhom biex jaffordjaw il-happy meal ending tiegħi. Mhux ovvja kollha rqaqewda. Jiklu darba kull 3 xhur biex jaffordjaw imorru filming f'għaxija. Ikun hemm atturi li jieħdu tfal tagħhom filming biex jidraw ma jiklux ukoll. Bir-riħa ta' fjak li jkollhom ħirġhom minn ħalhom taħsbek li qed in-numero 1 wara tkun daħlet konsenja kok tajba. Imma tajba titkun, minn dik li fi kwarta taqtalek vila minn rasek u ġibek taqbes isek ċola fuq il-blad bil-Parkinsons. Oh my God. Atturi barranin differenti. Coaches bid-double decker sħaħ naħxi. Tant niblasbu li wessaħal iktar minn ta' Claudette Patch.
Inġerris bupisni magna bżewġ pistin sa daħirġa minn servis. Imbatta l-irġil fuq sidrisni karina fi zmiena. Samna l-investew, l-studios ta' Rinella. Għax Malta nbidlet minn mindu għamlu dak il-naqra parking barra biex tuħunejka. Għasil emissit tarmak taħallu għara sil-krow li ma jċempillix. Hi, Jiz, where are you? Coming to bottle my bores? U jitħas intiħ ċans ma l-lewe najlu, mela le qalbi, where do you want to battle? On Sidri or on Sider Johan? U deja jazel il-Johan. Jgħidli qalbi, vera you are good for the lib, imma bnidem tal-lib das Johan Mausch, Maximus Libus. Ujibu l-asmek! Għaw najdu kif inni fuq Russell Crowe dik iż-zaqqis u d-deboslet biex twelled barri. Bil-ħwejjeġ Russell Crowe, bla ħwejjeġ Russell Crowe tal-Madonna. Ġili biex sibnilu zobbu ġibna klib tal-pulizija. Vera għandu zobbu kbir, ma da jistaj kollu kwed daqs il-Mercury, għaxek ma daħlux jibqa barra, laqqasek waslek li kebz ma tiġi. Samna laħalin invenvinlu l-prostit, għax kju kollin daħali disal minn keb fi xaħam biex insiblu l-pesisa. Biex xajta? Darba minnom emġew tliftar loċ par imsiletu sinna. Imma, God bless, dejjem jirnex li nġibu. Tittaraħ kem ikun ħelu. Minn bejn it-tinit ta' xaħam. Iċarċar jisu sapuni. Oh God, PJ! Okay, PJ. Sick minds. Oh God! Sick minds. You just killed my sleep. Biex ma jgħadġa Ma ġoħra. rridx noħlom bija. His libido. Hey, forget it. Isma int għandek misluta l-mannipil? Iva, Nstraqala. għax għamilta meta kont nistudja barra? Għala ma, for what reason? Tamela, raġuni wahda, misluta manni pilta kizmien, Xini għal-pjaċiru. Tu aktar pjaċiri ma bija? Dak izmin, iwa, għax, fimni, meta tkun l-istess partner, un botiġu dik il-fazi ta' bizza tal-misluta manni pil. Immiwa, tiġi iktar sensittiva. Speċjalment tkun dik tamela. Imma mux għallum, illum edem bħala rekordju ta' dak izmin. Ozmin, kif ħallejt. Niftakar dak iż-żmien meta milta f'nofs Amsterdam xi l-erba' ta' filgħodu. Wara l-qoddis. Wara l-qoddis ta' tlieta ta' filgħodu. Weġġajt u bla loppju ħafna minn dak. U għandi storja kera fuq għax tlifta mal-ewwel lejl u biex ma tinħalaqlix għamilt labra tal-ħjar. Enta la zobbot da smija bodda l-affarijiet. U filgħodu kif il-ħamek maħħa. Nistaw nifku nitkellmu fuq il-labar. Daqsek. Suġġett li jmiss, Carlos, inti ktib Ġizel. Yes. Għamil deċeduti. Aj, ma rġex wahda. U kont toħroġ ma' Abigail. Kemm iż-zopp joġbuk il-fatati? Ħafna, bro, ħafna. Temnu fil-ħares? Serious question, temnu fil-ħares? Nishtiq nara ħares. Ma temmen fih? Ma nemmix fil-ħares, s-sax nemmen li xaħġa jibqa, maffalit li ma nismux. Ħares. Bħalladam taħt l-art. Eżat, bħalladam taħt l-art u Temnu fil-ħares. Temnu fil-ħares. U għanajdlek Iva. Għanajdlek Iva. Daka, meta jmut Boccelli, xorta ħares jiġi. Ammetti li tajba. Tajba ħafna. Tajba ħafna. Tajba. Ma nafx kif ħani rispondi. Min kitib għadin, PJ? Very probable. Bejnietna. Nice, this is a good one. Għaxet nara kontent. Le, jien nifra biex xolta ħattijħor. Le, to be fair, PJ, vera nammira l-fat li he never ever tried to steal any limelight whatsoever. Jo, ħazina jew tajba, pero jek ħazina serraħ rasek Mandiġ dubju. Memx kantunier. Mandiġ dubju. Kemm mint ħelu? Għat! Ħriġt ma xaħat ieħor li f'Abigail. Iva, ta' temmen. Kelli l-kuraċ nesplora iktar widien u... She didn't ruin women for you. I almost did, eh? No, she did ruin for a long time. For a stretch, she ruined women for me. Niftakek tiġi l-godajva dak iżmin. Għax kontet nesplora, fiex, kontet nesplora avenues oħra. Isma, meta konna fl-imkien konvinċejtu li ju gay. Ikkonvinċejt tal-fejn tisist il-violenza domestika. Ikkonvinċejtni għakelma. Jatkellem fil-majk. Ikkonvinċejtni għakelma kbira.
Għallejl. Tefat daħlit li Dubju. suspett fil-kuru. Għamilna lejl nitkellmu, un-bat la Damarja għamil ġurnata. Mela mill il-research. U dim il-computer jara xieħos meta jara ċertu affarijiet. Issa, immaġina. Ma da ma kontu fl-imkien so. Immaġina. Alla da jqum, għallek, tafli, raġuna għamur ndaħlu ġowi. Konna Kontajt proset, thank you. Konna les, sibt li l-ek nifsek qalbi. U da se kontajt happy. Konna ma ġimatajn nibkina. Le, sekonda. L-ewel kienet twaddab li l-lasagna, l-brodu, xi sikkina jew tnej. U ejja sikkina jew tnej. Mela sewet najt li sajko. Dawk lajnejn, bro. The eyes, Johnny, they never lie. Provat. Għalafċet najt, il-klim. Provaj tejt il-boyfriend tijak, il-partner li okay. Le, Dika kienet konversazzjoni twila. Carlos, konferma, jien cool boyfriend. Prova nikonvinċi li okay. Vera, cool boyfriend. Aħna għanna klab, nitċetjaw l-ex-boyfriend. Għaltlek di, l-losta bro, għajja, marru d-birra. Abigail Anonymous. Jien sibt li jien marit. Jien sibt li jien b'nidem marit. Cool boyfriend U actually convinced take b'nidem normali, bro. Ħadejja? Dej dak, inti ma tixwix. Imma dej dak. Jena jekk il-mara tara fuq ċat per eżempju bej l-ġil. Heart. Edi Madonna. Nżguru. Madonna. Eżatt. Tibda tinkwieta xejt why are boys sending you hearts? Inti l-oppost, inti tgħidu proset, go at it. Mela, be yourself. Be yourself. Be yourself. Rigward il-sex life li kelk, xejtu fuq is-set? Le. Le, ta' Waqt vera. ix-xogħol imkien, xejn minn da. Konna ġa ħassarna. Le, eżatt, aħna ma tibdejna ġiżel konna Ġa ħassarna. ħassarna konna. Ġifieri qatt ma. We were never on set and girlfriend and boyfriend. Never. No. So when you started working together ma kontux flimkien. Eżatt. Eżatt. It was a It nightmare. was hard as fuck. Għax konna exes. Exes on set. Madonna, intom tħobbu t-sawt. Kera kienet. Kera. Mawx minnu Mażokizmu ibla. Asnaf. Imma l-lum ninħabbu. Ejja, Bat wara żmien jgħaddi ma f'dak il-ħin, da friska. Kera. Isek tajt idej, kont titfall Le, il-mel, il-ħall, il-bżar. Il-bleach. Un batti kola. Qatt ma xejtu fuq is-set. Le, għat. Fluskom xejtu. Lalla, kolla. La, għasman nirrispondi għad. Tant weġġani. Li ma nista. Atturi L-affarijiet kolla li għat li dik mux għan nirrispondi. Atturi għaw attriċi battu jaxxu fuq is-set, apparti fluskom ovvjament. Le. Le, ta' għat. Għat ma' badna attur. Ma nasibġi. Aj, ma Madonna. Mistoqsija No God. fom kulħadd. It-tifla ta' Salvo Mallija. Tieħdu f'sorma? That's a good question. Skont metaforikament? Le, Daw ma jifmux fil-metafor. Għalli, nistan saqs il-mistoqsija, għalli xija mistoqsija fuq fom kulħadd. għax aħna saqsajni ħafna. Għamiltu Vox Pop. Daw ħanibdew aħna nagħmlu section ġdid ġo kull podcast ħansemmuh mistoqsija fuq fom kulħadd u saqsu l-iktar mistoqsija vera fuq fom kulħadd li hija li kull raġel jaw fid-dinja meta jara mara l-ewwel ħaġa li Vera? moħħu inti di tajt taħdu f'sorma. Ġifiri Max, inti ġila ħares lejja u saqsej dik il-mistoqsija li Iva. Kull tinfisek. mara. Iva. Kull mara ta' U anka kuxterda u għajja. Kull raġa li għamil għazem. Ifa, ma nafx fej saqsejt il-mistoqsija, għandna kif saqsejtilek. Issa u din podcast bil-jingle, bil-singer, kollox il-puntajt. Trew ġingil għal-patos titti-rispondi. Ovvjament, sibna fija Kemm il-mistoqsija. intħellu. Kem jinsapporti? Nifhem, jiena nagħmel tkun titlob iċ-ċirkustanza u x'inħossni. Iva. X'inħossni. Good sport. Good sport. Fent. Good sport, agreed. Skont il-persuna. Inti, Carlos, le. Apparently, gay inti. Fej morna. Mela għallu la. Inti skur tittu f'sorma. Eżat, tista' kif għamettejta publikament. Mela, aħna issa tħajarna, aħna tħajarna nibdaw podcast sowa. Għax, let's face it, that way it is. Hook bella ħlalla. He did very well. Yes. I have to say, Bravo. he started that trend big time, ġifiri, of free conversation. Jajt kullħat u bdi. Yes, 100%. Issa, you have to be honest, I mean, intom tħajartu minn.
Għax aħna rġajna tajna naq il-fire, għax, we started everything again. Le, Jista' jkun ta' kien hemm xi ħaġa. Jista' li aħna bdejna naraw il-podcast It's the way to go. Agreed. Xbajna niġu ċensurati fuq ċajt li wara kollox ma kienx daqshekk gravi, ma tistax tajt żejża fuq il-PBS għax tweġġa minn għandu żejżid. Dak it-tip, ġifieri kważi. U ma tistax tajtek. Le, żejża isek. Isma' taħili għax tweġġa l-dak. Allura għadna daqshekk, għadna daqshekk. Le, mux zejza, geddum ma tistax tajt fuq il-PBS, men. Għax toffendi xaħat. U għanda bi-standards. Minux kont mistieden, u għamnajda publikament għax naqbel maħam, minux kont mistieden fuq program. U għaddejt ċajta motta serjeta kontra l-Izrael u favur il-Palestina. Taf li għatawili? Ġiviri, dawn, ovvjament. Somebody took a side. Għax kieku kienet bil-kontra ċajta fuq l-Arab, jew ċajta fuq Palestinjani, kull ma kienu xaqtaw jeli. Le, eżatt. 100%. Allora, double standards. They are too careful. U ma t-tijom xtort sabar, they are too careful. Le, zon sekonda. Għax un bat jaqalaw, ħat ma jista' di deċizjoni tiħat tajja. Għax un bat t-ċempel ta' fuq. And there's too much going on there. So, comedy... It's too micromanagement. It's micromanagement minn jaxxi kollu. Inti ħatu għatara kull frazi, kull kelma dak jista' jweġġa. Kulħadd jista' jweġġa fuq kollox, allura ma tajt xejn. It doesn't make sense. Dik il-problema. Imma l-fatt li pereżempju Bajtu Bacon huwa popolari, qed juri n-nies xiridu. Li n-nies iridu libertà, anke l-fatt li pereżempju jitla' Alex Trump. Eżatt, il-nies eżatt iridu free speech, free talking, and honesty, like open, let's go. No biases. You know, daw ħafna staged conversations. In-nies qabżitilhom. Qabżitilhom. Kontet niġi fil-kulturi ta' stazzjon biex ma semmix li mu, għax kont jatem. U xaħat ġifieri ġi fuqin intitolat għalli issa tara kif il-Broadcasting Authority titħol fuqkom ukoll. Issa tara. Kulħadd qed jgħidha, issa tara kif il-Broadcasting Authority titħol fuqkom. Ma tistax. Jien nixtieq ngħidlek il-persuna, jien eżatt tidħol il-Broadcasting Authority, jien inżarma. X'tidħol il-broadcast? Ma tistax. Ġib l-award ma lajra. Ara x'ismu ġib l-award ma lajra, ara forsi. Ara. U minnu, brother, the voice of the people. U da se, u mux għed nifraħijina, għax it's what you guys said, li di ċensura, edha naqa too much, edha naqa wis old school, wis outdated, ġifiri, u ċensura ma jistax tidħol online, għam daħlu għagġaraskom, jek dana ħajġi xi gvern, ħajjajt ma tistax tkellemek online, aħna ħaniġu bħarrus. Eżatt, ikollhom il-Facebook taħħom, ma jistawx jitlu hemm, ikollhom ma tistax connect, di second day. Le, mhux se tiġri. Ma tistax tagħmel, m'għandek ċans. Di li żopp li taħdbu li ħadih ta' ċensura. Naughty boy! Għandu waħdu. Forget it, it's never gonna happen għodu nħarqu. Najdu jilhom? Xiex? Mela. You! Affakulo! Affakulo, ġa poġġi. Ara l-wire biss, mela. Inti awards għandkom, għettu li għandkom xie awards. Oh, yeah, għanna. Long time ago, yes. It's fine. Spoon, għanna l-awards, aħna għaxam minna xina awards. Mela, għamilna awards tal-2 tal-3. Second u third, first taħna. Ovvjament. Għamilna il-second u l-third. Issa, jek trid, mela, il-third. Jena? Imma kemm tu għal John, please. Il-third tu għal John. Umbat, dana kemm tadduħ l-Ricky Caruana on the way. Intkom maħat. Imma ħna għadna nitwil. Imma ħna għadna zar, ħna podcast għadu fl-infanzja. Fl-infanzja għadu. Fl-ħasra. I have to say, miskin. Traction tal-Ostjan. Le. La-montanis li jgħidu li proset nara lilkom u nara karti, nix full karti. Għaxam karti bil-bajt, nix full karti. Nix full karti. I'm not joking, they really mention you over anyone else. True, we're very happy and we really enjoy doing it. We really enjoy it. Onkom muċkom popolari. Ta' ħarta. Neħdu gost. Mela, ħanilabu l-ħar loba. Għax bizbis intkom waslilkom il-ħin, għamilna nisbaxsija u nofset nasu minn nċaċċaw parlaw, so we're well over, so it's good. Mela, il-loba. Fejn, aħna bażikament, intkom kif ġitkom l-ideja ta' podcast? Where did it stem from?
L-idea tal-podcast tagħkom. Aħna Kif bdiet? konna bdejn nitkellmu naħseb li x'namlu podcast għandna nagħmlu xi ħaġa. Nagħmlu logħba. Logħba, integrate a game to be different. And we went with a card game. U l-card game intom inventajtuha. It's your own Mhix logħba. It's not even a game, it's more like it's a prompt. flashcard question. Aħna ġejna fuq comment was. Entu dadu ma ġiex, dadu ma ġiex fuqna. Sa fejna fien, ma Ej, fuqna ġejja fuqna. Ġej wettu għatlu ċempilina iktar tar tafu li għaddej gas dawn. Jien ħanibqa' niġri wara. Promise, le, tajna għaw, promise, Jisib ta' qed tirrifjuta li tiġi fuqna. Alla ħarsi rifjuta da. Jien bħalissa ħafna xogħol. Da xejn ma jirrifjuta. Trid vera? Għax weħet li, għax leħet. Xej. Xi shooter il-man birek, dak. Oh God! Dub. Il-bieraħ mort il-knisja ma tiflax kella l-aħħar il-final day of school kellhom ċej. Ġu wieħed fuq inkis. Erġin lanġli mill-knisja ħabba fi. Wisma! ħana l-sorja għasira. Jima ta' kontu qoddis ma tkun zaħira, jina għammu missiri ta' fuljati. Tipo jina kien jitkaza ma ta' mur qoddis missiri. L-alla dak mur qoddis eb. U kon għadda l-iskola l-qoddis. U bdaw jaddu l-offerti biex titfall flus. U jina per għatma mort qoddis għattara jħalsuk biex tiġi knisja. U ma li ġi qoddim għatħanħu 5 minutes idnu. Persi l-ewel darba ħadd il-flus u t-teacher diħu dajnu. Minna li għalli seħalsuni Imma kiku jmorru ħafna iktar nies. That's a good marketing strategy. Very good. Konġa forward-thinking. Moħlija fil-film. You know? PR tal-kurja ħan spiċċa. Taf xistaw jamlu? Missom dejlar tal-jamlu magna tal-BCRS. U jkollok l-option. Cash. Offertorju. Oh God. Zejda. Oh God. Il-punt huwa. Kemm ħataqla shit online tiegħu tal-kumment. Illa xasil. Intom hekk bdejtu ġifieri you thought about the idea. Mela aħna issa. Il-lobed li ħanatu idejat ta' podcast ġodda. Alright. Okay. U intom once ikonna fil-commissioner film, etc. Isna titejdu lek ux da hija idea tajba jew le. Yeah. If this is a good idea for a podcast. Okay. If you will fund it, Tajjeb. or you think it's a good. Mela, waħda per eżempju. Għanna flus il-lum. Ħanaraw xismu. Illum, illum memx, ma sibx li memx. Let's go. Mela, l-podcast ideja li għanna edha fuq l-sport nazzjonali Malti. Is-Super 5. Da podcast tal-ġen. Tajjeb. Tatu fondi? Iva. Zgur. Ma taħsbux li għaw iktar minn jilab Super 5 minn l-sport. For sure. Għandu jiġi l-sport nazzjonali, il-gambling. For sure. Lob tal-azzar. For sure. Diġa jgħat l-industrija nazjonali ġifiri. Waraħ il-porn, actually. Waraħ taħseb? Online, zgur, l-ewel gambling, l-ewel porn un bad gambling. L-ewel porn naħseb. Nimmaġina l-ewel porn. Mela, orajt, ek lesta, mela. Tibda podcast fuq kif taħxi business. U semmiħ Bad Vibe. Oh my God! Sadik kiku kien għawġej, dik kien ħafna ħjar. Carlos ma femmix naħseb. Jena dot attent. Engage with this. Jimmu se nitħaqali għadi. Should I engage with this one? Tajba. Naħseb jena, tajba. Nifandjaw. Oħra. U tajjeb li najdu daw l-affarijiet għalli. Very liberating. Yes. Tot id-dur il-restaurant skolla u żomm kont ta' kull min qed jolli l-prezzijiet ġimma wara ġimma. Dik tajba. Issemmiħ foxxi li bommu. Dik nifandjaw żgur. Nifandjaw dak. Dik. U anka nisem vera appropriate. Mux ħanajdlek, tal-biza. It's scary. Ejja, tal-biza. Kulħadd, ġimma wara ġimma tal-iskantament. Għadem tal-Black Friday. Innizluħ qabel biex discount ta' Black Friday. Ma t-jirdu, ta' di. U ma nistax nifhem kif Black Friday sar xar sħiħ issa. Eżatt. Imma di kollha kakata u mhux veru tal-prezzijiet. Ma ħobba l-Ukrajina, ħobba Israel. Ma nafx, ma ħobba l-cold flu. Ma nafx. Mela,
tagħmel podcast fuq is-saħħa mentali. Dajna perikolużi. Imma minn flok tagħmel reverse biex tqabbad id-depression in-nies. Issemmih fir-rokna ma' Salvo Mallija. Kont smajtu nissiju. Għamna l-bġed jaħdem lajf. X'naħsbu Abigail, aħna opinjoni. Tollu, tija sekkina. Ħammur il-board. Dik ċajta ta' ħabbatana attriċi minn tana. Talk to the board. Ma t-ċajta l-ostra, ġiviri. Nsejta nċajta. Mux minn sejta ta' Ija nifandi għax nishtiq nerġa nara l-missirja ma xaħġa, mux mindu TVM id-deċidew li għax tkellem għalaw il-background. Imma di mux għanqbel miakar, aħna rintom, minn issa mux sena ċetta iktar da diskors li għax il-PBS u TVM. Aqba toħroġ għal rasek. Għamel, għandana l-spazju. Eżatt, Ija, ma differenti, inti kam għandek zmin? Jena, għodin tim. Ta' 39 u raġel ta' 72, differenti. Gridi, ma kussjoni ta' timu. Għasi u għahdi ma nistanamlu ta' 39 da. Ma ta' 72 ħata għattim PJ. Ta' 72 U ta' 72 tittaħdem, għallot il-relax, jama. Imma dak mux xogħol, dak għaw. Ma nifimomx daw ta' 70 jibqaw sejrin l-offiċu. Jinsobbu l-offiċu. Differenti. Ma rridx naqleb serju, ma kienet jagħti kontribut il-kultura. Kellu ġiex programmi vera ta' veru, tru. Li m'għandniex xejn. Jina saltu kien jgħallimni drama zaħir. veru. Romani, mela, minn xi sentej jgħallimni. Tara ġitek tajba. Għaxa ta' jgħalmek John Suda. Kont mal-bujien. Sorry, Carlos. Jien konna l-Mul Suda. Dejmis, tittamel waħda PJ inti għal-baz. Kompli. Mela. Għamel waħda. Għamel waħda, mela. Minn għawek. Tamel podcast tajt kemm għadhom qegħdin imutu nies mill-COVID tal-li wafqet tagħmel xogħla dik iż-żibbel xarmej. Dal-podcast tagħmlu blindi. Le. Għalek għaddiju, lek rajtu? Aj. Kemmu ħaxxiċi. Le, ma għamżon kunna, fikk għed mutu. Bid-naħseb jena għatem il-Covid. Dik iż-żibbel. Miskina. She was a staple of fucking... Għanajdek, lek. I looked forward to her every day. Go Charmaine. Anka, għod nara, eżatt. Umbat isek tidda kolla, dawk zjena kolla. Il-kattivi kolla titijom lok. Rajtu? Biex jider għanna joħroċi fuħu. Għala, ta' qabel tajbin kienu ma kienu Tajbin, imma dikera kienu. Enti kontra n-nis. Tamel podcast bl-Indjan għax tamtaw Indjani Malta tmur tajjeb skur. From a business perspective. Mur tajjeb, podcast għall-expats għaw Malta. Il-kemm serju, Madonna. Tidher li għalaq 52. Hittana ħikej minna creative and... Eżat, indem, jek tidu podġu bil-edha u namlu podcast tal-expats. Tajjeb. Amen. Għafaqaħom, ta' Mela. Ta'mel podcast neonazist kristjanu sammiħ RTKKK. That is an awesome joke. Jitla id-dawn. Isti PJ. Daħal ix-xitan, ostjat, jilab Isti id-dawn. PJ, għatti witzjak, għatti This is clever, weja. Podcast neonazist Kristjanu Sammiħarti KKK. Iti ħat otonni tifra, tifra ma kienet zaħira, darba ġit mid-dar. ġit id-dar. Għax kienem xie għaqda fl-iskola ta' ħazadin, għaqda ta' skola. U għax raġuni. Ma insejx kien jisima imma ma ta' you abbreviated dila dan kienet kradi ta' Kristjana KKK. Oj, bis-serjeta. Komunità kattolika kristjana. KKK. Tal-KK. Bakers, KKK Bakers. Għataqla l-ħesil di. Ta'mel podcast fuq l-abort u semmiħ ċans iħor. Yes. Next one. Ma laqlax xabba sekkina. Next one.
Tagħmel podcast ieħor fuq l-abbord u semmih Bizbrix. Interessanti daw. My opinion, my choice. Muħanajt xej. Forget it. Ay, ma madonna. Hunifs, Max, hunifs. Xijad ħazin. Hunifs. Aw, waddabna għal-outtake. Isma l-ispuna qabad jaqla lira u fl-aħħar, tajjeb ma lajdlu ħallas niffoxxi l-lenti ħoxna ta' nuċċa li l-għandu. Ishej, intom ma tafux kemm imbagħad biex indaħħallu kaxxa f'lix kien ta' San Michel ġo toqba ta' sormu. Hello! Hi Lil, kif insejr Hobbs King? Kom dura ġdid jew, eh? Ċinu għandek dan is-servizzi tiegħi? L-erba' u l-ġimgħa nkun kordin Lil. Sorry. Ara ħanni ċekkja l-kalender. L-erba' fil-għodu nibda l-ewwel xogħol Peppi Azzopardi għax mingħajr għox nidħol il-ħabs. U mbagħad blokkjata sal-5. Blokkjata l-iba mis-sajnu sal-Gerzuma Lil. Issa fejn żopp wafqu minn imissu. Għaddi salla xin jaraw xi ħaġa tieħdu pjaċir bjan nisa wafquha. Isom il-Broadcasting Authority. Ara vera dak Carlos Buqard wejja u dik il-poġġu tal-jemmija u bukket xurri. Mena tajt mal-accounting ta' Carlos u għalli minn mindu telqet Abigail it-take two qed jagħmel 10 euros profit iktar fis-sena. Għax qed jiffrankaw il-lunch ta' Abigail. Jistoppet ħares. Ma tafx kemm ollit l-iskalora? Max! Max! Jimporta tajt li spooner tini l-ura l-bot tal-bżal ħalleġa sormu, please. U post għandu jkun qabel is-6 San Michel. Alla tajba. Mela meta kienu qed jiffilmjaw Troy Malta kien ġi Brad Pitt fuqi. U għalli, issa kemm taqbad biċċa u timsaħ. Temmen dik idbuli bħala ċajta. Dija komedi għalikom fox il-familja ta'kom kolla! Mela ħallini għamil toxxata x'mistħija. ċemplu li għandu bżon is-servizzi tiegħi Denzel Washington u mort l-Open Center ta' ħalfan. Jien fejn naf? Jisibtom nofsom hemm u nofsom jilabu mat-tim tal-Ħamrun. Ġejdi ħalli nagħmel li bisma' x'żoppa għandu l-spooner, eh? Tasbu n-nizla ta' xemxija kif iserreb. Mela! Ġonnu Abigail li tfal ta' salfu mal-lija. Iġifiri għara kemm għandhom ommum sabiħa biex ħarġu ta' sex bieħ, għax salvu propja ħarġu mill-Lord of the Rings. Ma smajtux? Bis-serjetà, ma kontux tafu li bajtu bejken dal-waqt sebda jixxandar kun nar ta' 3 eżatt wara l-aħbarijiet ta' 8 fuq it-TVM. Mela x'inhu? Issa kull ma tinqosnu ndaw l-istudios ta' Gwarda manġa bil-bombi, neddu l-Gordon Bonello li lek le, il-PBS nolluħu nġabulu żrar li jbulu fuq il-tat. That's so good! Jiena vera gwatat bija dija. Dina heavy di. Kollaboristi Għala! Għaddu kifa u le asħanajtala, għaxħan inkrimna li l-nifsi, asħanajtala. Iktar dak il-qalzi ta' taħta PJ, forse kien Dak kien tanga li boxers daħħaltu kollu. Dak kien naqażejjet imma l-pija tajjeb ħafna. Ajma, madonna. Guys, aħna da' s-sekala għana l-lum. Awesome, guys, awesome. Ħanej ċaw, thank you malaj l-sponsors, għabbe ma nejdu ċaw lilkom. Grazzi li A to Z Electronics tal-li tawna il-tablets, il-tech gear kif ukonna għal-AC għaw ġow. Grazzi li l-Online Intimates li, can't think about it. Għanna regazza għalikom, grazzi għal-Online Intimates. Thank you. Naqa pleasure and play. Toys, Interessant. How sweet, thank you. Tistaw tużawhom ma' xulxin Preslin. Le, PJ. No. Edin flimkien. Jesus. We are very happy and in love with other people. Yes. At the fan, PJ. Tali you are very happy in love with other people. U jitkom waħkom fizzob ta' card games. Għanna card games għalikom. Għanna sex match, massage edition, u għanna role play edition. Dawn huma card games, tamna partner, tamna foreplay.
kinky stuff, ġifiri. Jina roleplay ħaniħu. Fidejkom, dakka fidejkom. Kif mor grazzi ġifiri l-online intimates tal-sex games. Għalli li l-ektażet. Thank you. Grazzi lil 5 Points Growing tal-li dejjem jenuna tridu titkabru xi pjanti d-dar naqa 18 plus importanti xi fiku stabi hekk ġifieri kollox fidejkom. Thank you lil Blackbox Pro li tawna l-microphones u l-audio equipment taw ġew jenuna ħafna fil-live show li ħajnamlu issa jisu Q1, Q2 ta' sena d-dieħla. U grazzi lil The Barber Room raħal ġdejt li jigrum jawna ovvjament il-PJ ma pretendix li kien ħajkun jgħat. Għawek. Għax ġejdin xiex Imma mortant il-hairdresser tiegħi ngħidilha thank you. Lox! Reġana saħbib tagħna Fire and Fork fejn kull nhar erba' jkollhom all you can eat meat għal prezz speċjali ta' €50. Thank you Max. Thank you. Grazzi ukoll kbira lil-patruni li ġew hawnhekk bdejna llum jgħidulna hello, grazzi nispera l-ħadd pjaċir guys. Thank you lil Matt li dejjem jgħidulna ritratti dana jitlu sija qabel u dawar l-alla u ġijajna l-lum. Il-alla di kemm faqa. Grazzi però lilkom. I love it, guys! This is the best! This is the best award we've ever received. Solidu. I love it, guys. Proset. Thank you. Samlu għandkom office jew ma qasflu sal-office? La qasflu sal-office. Imma issa namlu fis-set, namlu freelancing. Ċina tal-mami għax minn hemmet naħdmu. Adventure. Jagħmlu fuq is-set ta' x'ismu tuna reklam. Manka dak neħejna issa. X'neħejt? Kollox neħejna. Vera, imma ħadkomplu il-podcast. Meta tajt neħejna kollox mhux historic ta' mi ġifieri. Jekk tridu tmorru tajjeb żgur fil-podcast neħħu kollox. Użommu da. I love it. Dak jkun l-isem ta' new podcast. Mela, grazzi once again Lizjet lilkom, guys. Buzz ta' vera. Abigail. Vera ħad buzz. Xudu ritrat. Mela, guys, tiżawx dawn għandhom podcast. Sejr tajja ħafna. It's doing really well. Thank you. Go ahead and plug it, tell them where to find it, when to find it, if there's any work. YouTube. Le, films le palissa. Le, palissa. Għat nizviluppaw TV series ma fadal. Palissa t-nikdu, għadin in writing phase aħna. Yes. Plotting writing phase. So you're planning to release something in the future? International, għal dal-Amerika jen. Dik għalek tikmaret l-Amerika. Inċempillek għall-audition. To bridge the gap. Please do. Jekk it-tellani l-Amerika. U ma tażinni. Nerġan tella Twin Towers biex waqqaħom bitta. Fej jistaw jifollow jawkom in-nis? Fuq YouTube, TikTok, Take-Two. Nixfulkarti.com. Nixfulkarti.com, da kol handle, eżat. Yes. Mela, għandkom Instagram għalikom. Instagram, TikTok, jek tridu, eżat, follow jaw. L-Abigail u l-Carlos, thank you ħafna. Grazie ħafna ħadna gosta vera, guys. Those jokes. Yeah. Thank you lil-PJ tal-li Grazie. Thank you JD tal-li ma ġejċ. Prostet kulħadd, guys, tistgħux tifollow jaw lilna fuq patreon.com/bajtebacon kollox qed bajtebacon. Però, grazzi vera lil Carlos u l-Abigail!